Is-servizz u x-xiri pubbliku se jkun ferm iktar aċċessibbli minn qabel biex ikomplu jissaħħu t-trasparenza u l-kontabilità. Għal dan Mario Kutajer, is-Segretarju Permanenti Prinċipali, waqt laqgħa informattiva dwar tibdiliet fir-regolamenti tax-xiri bejn il-Gvern u l-Privat u l-proċess ta' tiġdid tas-servizz pubbliku. Madankollu huwa biss parti minn proċess. Huwa parti minn proċess kemm esternu kemm intern fejn jidħol is-servizz pubbliku kollu kemm huwa hemm mod komuni kif qed inħarsu lejn l-affarijiet. Qed niftħu s-servizz pubbliku għal iktar aċċessibilità u l-istess il-procurement għamilna ħadna ħafna passi biex permezz ta' dawn il-passi diversi negozji li qabel ma kienx ikollhom ċans minħabba ċerti barrieri li kienu jkun hemm waqajnihom. Il-kodiċi għal dawn it-tip ta' servizzi kienet rivista biex tkun miktuba u disponibbli online b'mod mhux daqshekk tekniku biex tinftiem aħjar. Kutajer semma wkoll li dan huwa servizz li għandu bżonn jibda jasal għand in-negozjanti u mhux biss ifittxu huma. U dan qed nagħmluh bil-one-stop shops, qed nagħmluh bil-mod kif il-servizzi tagħna qed ninvestu fihom teknoloġikament, fil-mod kif se nkunu qed nagħmlu anke il-mobile apps kmieni s-sena d-dieħla, bil-mod kif qed naqilbu l-Gvern minn wieħed li jibbaża fuq l-uffiċċji tiegħu għal wieħed li jibbaża fuq it-teknoloġija. Biex ikun assigurat ukoll għoti ta' servizz xieraq se tkun implementata wkoll sistema ta' mystery shoppers li se jinvestigaw id-dipartimenti ministerjali b'mod regolari. Kutajer hawnhekk spjega li f'każi ta' nuqqasijiet id-dipartiment se jingħata timeline ta' kif u sa meta għandu jtejjeb is-servizzi tiegħu. Iżda madankollu din is-sistema intlaqet tajjeb. Ma niddejqux niġu evalwati, ma niddejqux li dak kollu li nkunu qed nagħmlu niġu kritikati, ma niddejqux li ikonna nies li jmorru jaraw is-servizz kif inhu jirrapportaw. B'dak il-mod inkunu qegħdin anki nkejlu il-ħidma tagħna, nkejlu s-servizz li nkunu qed nagħtu u anki nkejlu wkoll jekk aħniex qed nilħu l-oġġettivi tagħna. Sissa dan kollu kien implementat fi 3 ministeri bħala proġett pilota. Dawn huma il-Ministeri għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, Intern u Sigurtà Nazzjonali u dak għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali.